Għat iridu jissemmew pubblikament numru ta' individwi prominenti li kienu involuti fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia u reati oħra. Qal Vince Muscat magħruf bħala il-Koħħu wieħed mis-suspettati fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. F'rikors ippreżentat fil-qorti mill-avukat tiegħu Mark Sant, Vince Muscat qed jakkuża lill-pulizija li damet bla bżonn biex tfassar rapport dwar it-talba tiegħu għal maħfra presidenzjali biskambju għal informazzjoni dwar il-qtil tal-ġurnalista kif ukoll reati oħra li huwa jgħid li għandu għarfien dwarhom. Il-Koħħu wieħed mis-suspettati kompliċi f'dan l-assassinju qed jgħid li huwa ċar l-Ispettur Kitarno u l-investigatur Kert Zara qed jilabu għażmien fl-interessi ta' terzi persuni prominenti li wħud minnhom huma politiċi involuti fir-reati. Fl-applikazzjoni ma ngħatat l-ebda informazzjoni jew evidenza oħra dwar l-individwi jew il-politiċi prominenti. Vince Muscat semma kif l-ewwel għamel talba informali għal maħfra presidenzjali l-investigatur Kitarno. F'dik it-talba huwa kien semma l-involviment ta' Melvin Theuma iżda t-talba kienet ġiet miċħuda mill-eks Prim Ministru Joseph Muscat fuq il-parir tal-Pulizija. Talba formali għal maħfra saret ftit wara li Theuma u Fenek ġew arrestati mill-Pulizija brabta mal-assassinju f'Novembru 2019. Minn dakinhar Vince Muscat għamel 5 sezzjonijiet mal-Pulizija bejn Jannar u Frar fejn ta' informazzjoni ta' dak kollu li jaf dwar diversi reati.